Carmenu, il-verità xejn anqas mill-verità, u ktieb li fih 24 rakkont dwar l-involviment ta' Carmenu Mifsud Bonnici fiż-żgħażagħ ħaddiman Sara, l-influenza fuq u tat-tagħlim soċjali tal-Kardinal Joseph Carden, l-istudji tiegħu f'Londra li waslu għall-impenn trade unionistiku tiegħu fih dan il-General Workers Union fit-tmiem is-snin 60, l-impenn politiku fil-Partit Laburista, it-3 snin li tulhom kien Prim Ministru bejn l-1984 u l-1987. Il-ktieb fih ukoll dettalji tal-5 snin li dam kap tal-Oppożizzjoni bejn l-1987 u l-1992, ir-rispett li kellu lejn l-eks Prim Ministru Don Mintoff u relazzjoni tiegħu mal-eks Prim Ministru Edi Fenekadami mindu kienu studenti tal-liġi fl-1955. Fit-tnedija tal-ktieb ġie spjegat l-involviment ta' Carmenu Mifsud Bonnici fil-kampanja l-Ħelsien Nazzjonali u fil-Front Maltin Inqumu u l-ħidma tiegħu sal-aħħar biex jiddefendi n-newtralità ta' Malta. Tkellimna mal-editur tal-ktieb Joe Borch li qal li tkellem ma' Dr. Mifsud Bonnici ftit ġimgħat qabel mewtu. Dr. Mifsud Bonnici li nafu mill-80s. Konna fl-SKS kien leader tal-partit. Ħadimt miegħu bqajt ħabib tiegħu l-aħħar xahar qabel miet, ftit xahar qabel miet. Mort inkellmu l-ħom fost kollox għatlu nagħmlu autobiografija ġi ħadd jieħodlok recording. Le, ħatafni, għalli ħalli l-ħadd ieħor jikteb li jrid dwari. U f'da sentej ġbart 24 rakkont il-verità skont kif jara kull min kitiba, għax kif jgħidu ma hemmx verità waħda. Il-professur tal-pedagogija u l-istorja Josem Vella qalet li mill-ktieb ħareġ li Mifsud Bonnici kien paċenzjuż jisma' lil ħadd ieħor kellu sens ta' ġustizzja soċjali kbira. Sostniet li l-ktieb saqsi wkoll jekk ċertu avvenimenti li ġraw fi żmien Carmenu Mifsud Bonnici setgħux seħħu minħabba li forsi kien dajjef. Dan il-ktieb interessanti ħafna għax jagħti perspettivi differenti. Għandek ħafna li kienu dak li forsi ngħidulhom sħabu, jaħsbuha bħalu politikament, però għandek min ma kienx laqqas u kien ir-rivali tiegħu, allura ktieb li vera tieħu pjaċir taqraħ għax tibda taraħ minn lentijiet differenti u mhux faċli il-ktieb jismu l-verità kollha, imma l-verità kollha diffiċli biex issiba. Il-professur Vella temmet tajt li ma tafx kemm qatt se nkunu nafu min kien eżatt, Dr. Carmenu Mifsud Bonnici.